Ġifrin tikkom du taħdem b'Rosjan Kutajjer. XR Manet News il-Ministru Aron Farrugia s-sibt fil-ħodu meta kien mistoqsi direttament jekk wara dak li kien żvelat f'dawn l-aħħar jiem u x'komdu jaħdem mad-deputat Laburista Rosjan Kutajjer. Jidher ukoll li għall-Ministru Farrugia kien biżejjed li Rosjan Kutajjer tirriżenja minn segretarju parlamentari. Naħseb li titkellem dwar Rosjan Kutajjer, deputat Laburista illi ġarret responsabilità politika u fil-fatt mhijiex illum parti mill-kabinet. Iżda parti Aron Farrugia jidher li l-Prim Ministru Robert Abela komdu wkoll b'Rosjan Kutajjer għaliex minkejja li għaddew diversi ġranet Abela qed jibqa' jagħżel li jżomma miegħu. Aktar kmieni dan ix-xahar Kutajjer instabet ħatja ta' ksur ta' etika bil-mod kif daħlet eluf ta' euro minn sensorija fuq proprjetà fl-imdina illi rid jixxi l-allegat kompliċi fl-assassinju tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja Jorgin Fenek. Fil-fatt Rosjan Kutajjer bħalissa ddejja minn erba' investigazzjonijiet. L-ewwel waħda mill-kummissarju għall-ħarsien tal-istandards li b'rapport ippubblikat ġimgħa ilu sabha ħatja ta' ksur ta' etika fuq fatti kkunsidrati gravi u serji, it-tieni waħda mit-Tax Compliance Unit tad-Dipartiment tat-Taxxi Interni li qegħdin jistennew id-deċiżjoni tal-Bord dwar jekk il-każ ta' potenzjali evażjoni ta' taxxa jintbaġġ lill-Pulizija jew jekk jissettilhawx il-każ b'mod amministrattiv. It-tielet investigazzjoni qed issir mill-Pulizija ta' Malta dan qalitu Rosjan Kutajjer stess meta hija nfurmat lill-Kummissarju Hisler li qed tadilu kopja tal-messaġġi skambjati bejna u l-imprenditur Sit ta' 17 Black hekk kif mod hija lila mill-Pulizija ta' disclosure. Investigazzjoni oħra qed issir ukoll mill-Committee on Rules of Procedure, Immunities and Institutional Affairs tal-Assembleja Parlamentari tal-Kunsill tal-Ewropa.